Ftit xhur qabel mal-pandemija laqtet lil pajjiżna ftit konna naħsbu li din kienet se teffettwana. Saħansitra l-awtoritajiet tas-saħħa kienu qed iserħulna rasna li mhux se tilħaqna. Imma f'kemm li ngħidlek il-virus tal-COVID-19 ħakimna b'saħħa. Sakkarna ġewwa waqfilna t-turiżmu, qatel ħbieb u qraba u bidlilna ħajjitna b'mod li ma konniex nimmaġinaw. Imma anke wara dan ix-xokk ħafna minna għadna qed nagħlqu għajnejna għal emerġenza oħra kbira li diġà tinsab magħna, dik tat-tibdil fil-klima. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kiteb dwar dan is-suġġett tant importanti fuq is-sit Love in Malta fejn fakkar f'dak li qal ir-rapport tal-IPCC li qed juri kif iż-żieda ta' 1.5 gradi fit-temperatura se jkollha impatt devastanti u irreversibbli fil-klima u din il-qabża mistennija sseħħ sal-2030. Dan ifisser li fi ftit snin il-ħajja f'diversi postijiet madwar id-dinja, inkluż pajjiżna, se ssir insopportabbli bir-riskju li nkunu sfurzati nqattaw il-biċċa l-kbira ta' ħajjitna ġewwa. Quddiem din is-sitwazzjoni jikteb Bernard Grech irridu nsibu soluzzjonijiet għax il-ħajjiet tagħna u ta' uliedna jiddependu fuqhom. L-ewwel irridu ma nibqgħux nemmnu li għax aħna żgħar m'għandniex soluzzjonijiet. It-tieni ma nistgħux nibqgħu naħsbu li l-Unjoni Ewropea ma tista' tagħmel xejn. It-tielet irridu nisfidaw il-gidba li tnaqqis fil-karbonju irid jissarraf bil-fors fit-tnaqqis fl-ekonomija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ekonomija tieħu daqqa jekk nibqgħu ċassi fil-konfront ta' dak li qed jiġri fil-klima. Bernard Grech jinsisti li rridu nkunu radikali fil-ġlieda tagħna kontra t-tibdil fil-klima. Jekk Malta verament tagħmel sforz f'dan il-qasam u jirnexxilha tikseb kredibilità, tkun tista' tagħmel żewġ affarijiet li jixprunaw l-ekonomija. Tkun tista' tibni industrija ġdida, xi ħaġa li pajjiżna ilu ma jkollu 10 snin, u tkun tista' tirkupra ir-reputazzjoni. Reputazzjoni li wkoll ħadet daqqa sew l-isfel f'dawn l-aħħar snin. Pajjiżna għal Grech jista' verament isir ċentru globali għar-riċerka fit-tibdil fil-klima, żvilupp u innovazzjoni, lider f'dan is-settur. Jekk ninvestu b'mod ambizzjuż inkunu nistgħu nattiraw l-aqwa mħuħ biex pajjiżna isir eżempju għal pajjiżi oħra f'dik li hi l-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Din hija opportunità li ma nistgħux nitilfu, dan hu l-proġett il-kbir li jmiss, hija l-viżjoni li rridu nagħmlu realtà. U flimkien mal-Partit Nazzjonalista jien lest li nikkommetti ruħi li nwettaqa, wiegħed Bernard Grech. L-ewwel pass se tkun konferenza nazzjonali biex jitfassal pjan għal futur ta' pajjiżna, pjan li kulħadd jista' jkun parti minnu.